L-iżvilupp f'pajjiżna jrid isir u l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern jassigura li bl-iżvilupp li jsir jitkattar il-ġid u jgawdi kulħadd. Iżda l-iżvilupp ma jistax isir mingħajr pjan fit-tul u mingħajr ħsieb. Meta jiġri hekk ibagħtu n-nies u l-ambjent li ngħixu fih ikompli jmur lura. Hekk qed jiġri bħalissa. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija f'diskors li għamel f'Ħattart bħala parti mill-attivitajiet tal-indipendenza. Ftit qabel ma għamel id-diskors tiegħu iż-żagħżugħa Jessica Farrugia rat poeżija miktuba minna stess fejn fost l-oħrajn semmiet l-arja. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista ħass punt minn din il-poeżija u qal li aktar tfal qed ibatu blażma u martiħor respiratorju, il-binja esaġeratu bla pjan, tqaċċit tas-siġar u l-qerda tal-ftit raba li fadal qed ikollhom effetti negattivi fuq saħħet il-poplu. Il-proġett ta' CenturyLink huwa eżempju ċar ta' dan. Il-gvern minkejja dak li qed jgħidulu eluf ta' residenti waqdiet mhux governattivi se jgħaddi romblu minn fuq ix-xewqat sinċiera tan-nies u l-ambjent tagħhom. Dan huwa gvern għal Adrien Delija li quddiem il-problema enormi tat-traffiku li għandu pajjiżna ddeċida li l-unika soluzzjoni huwa twessih tat-toroq. Allura ġab il-gafef, neħħa l-ħamrija, aċċat kull siġra li sab u wessa t-toroq. Iżda t-toroq li wessa llum 50 snin oħra mhux se jservu għaż-żieda qawwija fil-karozzi, spjega l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Adrien Delija qal li dan huwa gvern inkonsistenti għax filli joħroġ permessi bla doċċ għal pompi tal-petrol, imbagħad ftit wara jgħid li ħatar lil Miljam Dalli sabiex tiddeċiedi meta se jitneħħew il-karozzi li jaħdmu bil-petrol u d-diesel mit-toroq. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista temm jgħid li l-Gvern Nazzjonalista se jara li joħloq u jkattar il-ġid f'pajjiżna biex minnu jgawdi kulħadd. Dan il-ġid jinħoloq billi nġibu f'pajjiżna investituri seri li joħolqu impjiegi li jħallsu tajjeb u billi jinċentiva lill-investituri u n-negozjanti Maltin biex jinvestu aktar f'pajjiżna u fuq sma li jrendu.